Għemmek għadna għajn smajna kanzunetta ta' Crosswalk, so simple, innumru għabbinat ma' dik il-kanzunetta u għallura jek tixtieq u li tkun propju dik il-kanzunetta ti rappresentana fi Kiev f'Mejju li ġej innumru tagħhom huwa innumru 6. Tlet kanzunetti qabilhom ikonna duet, ekku fil-fatt duet l-Imis, l-intervista l-Imis hija ma' duet u ma' l-unika duet li għanna fil-festival din is-sena u dawn huma Debora Si flimkien ma' Josef u l-kanzunetta tagħhom Tonight bin-numru abbinat ma' l-kanzunetta tagħhom huwa in-numru 3. Kif intom l-ewwel ħaġa? Tajbin, grazzi. Anke bħala jmeċ taqblu, taqblu li intom wara. Terna minn qabel. Ekku, ekku, qed narakom anke bħala dehra tagħkom, proset. Din hija l-ewwel darba tiegħek, Debora, bħala duet. Però żgur mhux l-ewwel darba għal Josef għax issa d-darbtejn li ħadħalt fil-mota Eurovision d-darbtejn bħala duetti. Kif qed issibu komek issibu triq tan-nofs bejn anke l-linja artistika tagħkom it-tnejn li jkollna ngħidu għalli kultant tkun daqsxejn differenti minn ta' xulxin? Infatti l-istili tagħna meta nkantaw solo mhuwiex l-istess, però proprju b'dil kanzunetta rnexxielna namalgamaw l-istili tagħna b'mod differenti u nistgħu ngħidu qbilna ħafna. Anke l-karattri jgħinu ħafna meta tkun duet li tikklikja mal-ewwel ġifieri. Mhux hekk. It's not an easy thing. Imma tiċċedi ftitu. Iva, jiena All right, għalija, Debora diffiċli biex iċċedi. Uwejja! Zox teacher, zox. Uwejja, għana kollox l-istess. Kollox l-istess. Għan iċċajta maħħa, nibbuljak daqs. Id-daħani, id-daħani ħafna. U kif għal ta' jibde, jonka jinnu sajtkom illi naħseb għabbinajtu l-ħwejjeċ flimkien. Naħseb ta' għetkanta duet u importanti. Għiti għosib anka d-dera, mux kullħat id-dera tijaw ma tippjana flimkien. Kemm qed issibuha diffiċli biex tippjana u d-derit tagħkom biex tkunu abbinati flimkien? Proprju kif qed tgħid int, meta tkun waħdek on stage qabel orret tipprepara tgħid ħanilbes dil-libsa, meta tkun qed taħdem ma' xi ħadd. Lin kollu nċempillu, ħasib ġenni ntek li l-kset il-bess. Lin kien, jisna d-dio d-dos, irnaw. Eżat. Ma dejem naraw, niprofaw niftemu, ovvijament, biex nitlu. Anke naħseb fa' Perizis li għetikol kom fuq television u għek. Song u kol, dikin naqa happy feeling, nice colors and vivid colors, un bruħan zom li għittem u kol. Ekku, l-lum don kom kombinajtu, koordinajtu ma l-blu, ma xiex xaġa t-leq, xandek eżat fuq il-pav, remmek. Miktub hello. Hello. Pala del, mela, baqa ta' d-dejja, hello. Hello, pala del. Għanzi, ma għandek xin numru 3. Tajb, bara, ideja tajb, ideja. Kenna fil-Eurovision, għal-finali. Fuq il-palk, għazbu, għazbu, għazbu. Kemm il-darba mluħa ta' fil-Eurovision dik, ma' persiju televoting fil-Eurovision, kien ikollhom il-numru għabina, għasandek 3 minuti għaddej il-riklam. 3 minuti il-numru 3. 3 huwa n-numru ta' kanzunetta ta'kom din is-sena. Kontenti bi l-fatt li ħadkantaw fil-bidu, x'taħsbu, x'opinjoni għadkom? Kanzunetta. 3 is the magic number. Issa naraw, jekk hux magic il-jolo, ma aħna jina ħad tkun magic il-żgur, għax tkun sera tal-musa nintewar. U naħsbu aħna li l-udjenza għattilet post, għatkun kanzunetta li għanki taħti. Ferħa l-bidu tal-festival, ovvijem, biex dak li kun jikkarga l-komplement tal-festival. Il-kanzunetta taħkom kifet inti, Josef, hija ferriħija ħafna. B'tema romantika u koll. L-esti għal-gossip, għabiex ħafna li tajbdew jazbu nkom illi intom kopja. Ġabeda, ġabeda. Fis-sens meta tkun artist, trid taċċetta li n-nies jikkritikawk, li n-nies ifaħruk, ġifieri trid tkun lesta li taċċetta kollox u xi. Tajb, x'għad jgħidulhom ma l-interpretatori ġabdew jaħsbu li tom kopja fil-verità. On television we are a couple. Imma in reality we're friends, ġifieri ħin kollu flimkien and we never get enough of each other. Inseparabbli. Inseparabbli, vera, qed jgħidak xejn. Għalija l-boyfriend tiegħek hija nomma. Sellim lumina. Din is-sena nsemm ngħidu ħajkun hemm ħafna membri tal-grupp u l-kor anime. Min jaf wara l-kwinti x'inhu ġej. Naħseb ma tagħmlux mini concert sakemm tissemm il-festival għaddej. X'taħsbu Josef? Jiena ħana jgħidek ma tfajk ikun hemm anime, ikun hemm il-brijus ġifieri. U magħna ħajkun hemm Glenn Vella u Pamela Bezzina u kollu ma vok il-coach star. U allura nemmen li xi ħaġa ħajjiġri ġifieri. Minna għal matrit t-t-prova dik il-festival għal kwinti. Eżatt. Għom nitflu maħna. Ekku, ekku, minn jafx ħajkunem tal-kamera. U din is-sena 100% televoting. Taqblu maħad deċizjoni li l-pubbliku jgħażel il-kanzunetta rebbieħa? Jiena naqbel li n-nies ikollha l-vuċi speċi u tagħti l-opinjoni tagħha.
vera li forsi jiex ikun hawn min jgħidlek imma tajjeb li jkun hemm l-esperta. Ma fl-istessin, speċi Malta għawdex, għandu jkollhom is-sej, in-nies it-telespettatur li qegħdin id-dar għandu jkollhom is-sej. Jażlu l-kanzunetta rebbieħa biex tippreżenta. L-unika uċini, għanti tissa. L-unika uċini. L-appell, mela. L-punt biex semmi, Malta u għawdex għalet. Laxinu tajta. Morena kien ħadem ħafna għed, li kienet ta' mela, għamlu għamlu fidejk. Le, aħna lejn tana li natu performance tajba. On the night, biex ma neħiċ hashtag tonight, issa da kien għarnejt tonight. Għalix li, għalix li. Peress li kanzunetta ferriħi għan nixtuq l-nis ikomplu maħna. Importanti li taċku minn rritu u misfen maħna ġviri l-importanti li song lajja 100% l-voting, aħna nem l-volija taħna, tkun taħkum il-kol. Għallura dik il-raġuni għalli xandum jifutakum dis-sena. Għax ħaj firħu maħkom u għja kanzunetta li għandu għasim. We believe it's a song li għanka fil-Eurovision. Għabbuħ il-Eurovision intom? Ħafna, ħafna. Mandi mistoqsija, intom safaxi għalikom għax tistaw tiftemu naqra bejnietkom. Kemm il-darba kellna duetti fil-Eurovision Song Contest jirrapprezentaw lil-Malta? Għandkom ċans tgħidduhom, ejja. Zid, tkellmu, tkellmu. Mħabba bat, għasta t-tlieta. T-tlieta. Għanna l-ġow l-Helen. L-ġow l-Helen. L-mħabba. Imbat. Polo Giorgina. Bat kena l-Mojra u l-Chris. More than love. More than love. U għone għan uffe għem. Ġew li l-Ludvi. Sajk unem debura u jos. Għalek il-mistoqsija bina ta' maħkom. Jalla. Għalek unna l-ħames wahda u kol. Jem l-appell ta' kom għallura l-telespettatur li għedin seguna u forsi dejdu l-għamu kol minn kitab il-kanzunetta. Mela, kompozitur u autori Angel House, Michael James Dawn. Sara. Sara. Jonas Gladnikov. U Primus. U Primus. Najru plammi bleħaj kol-kubi. And they come from different countries. Għana l-appell ta' għana li tindu pieċir maħna, tindu pieċiru li song, li s-sirtafum kol. Ija kanzunetta li kullħat jistajir rilata maħa. Eko, ija l-kanzunetta bil-numru 3, etna raw kol il-poster illi għandkom għabbinat bħalissa u kol mal-promozjoni li għedin tamlu vera zbirda u il-posters li urġatti li ħattu jider li jem tim wara din id-dera u għem xibqa vera ta' propja sleeve ta' CD. Da, ġifiri, kom toħorġu din il-kanzunetta. Mal-ndaqtajni ktaħsbu vera. Propja sleeve ta' CD, proset ħafna u nawguralkom minn qalbna lilkom naturalment lil-kantanti kollha li qegħdin jieħdu sem din isema. Ħassanna lilkom, aħna nawguraw lilkom li tkunu intom ukoll li ttella u trofew fil-18 ta' Frar li ġej. Jekk tixtiequ li propju tkun din il-koppja u dan id-duett li jirrappreżenta lil Malta fi Kiev f'Mejju li ġej, in-numru abbinat magħhom huwa fil-fatt in-numru 3. Tonight il-kanzunetta ta' Deborah C. u Josef għal din is-sena. It's over.